Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Matul is-sena l-oħra, Transport Malta ħadmet fuq 326 spezzjoni fuq vetturi b'emissjonijiet ta' duħan eċċessiv. Minn dawn l-ispezzjonijiet li saru kienu 95 il-vetturi illi m'għaddewx mit-test. Barra minn hekk ġew imposti restrizzjonijiet fuq il-liċenzja ta' design vettura illi s-sidin tagħhom naqsu milli jtellawhom għal spezzjoni wara li ntalbu jagħmlu dan. Dawn id-dettalji ħabarhom il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia f'risposta għal tweġiba parlamentari. Id-direttur tal-infurzar fih dan Transport Malta, Patrick Pollacco, sostna li l-awtoritajiet irnexxilhom iwettqu dawn l-azzjonijiet anki bl-assistenza tal-pubbliku li jista' jgħin billi jibgħat SMS fuq in-numru 50611-899 u saħaq fuq l-importanza li fl-SMS jiġi inkluż in-numru ta' reġistrazzjoni tal-vettura in kwistjoni, id-data u l-ħin. Id-direttur Pollacco spjeganna li jekk vettura tirċievi 3 SMS-ijiet separati minn 3 numri differenti f'perjodu ta' 3 xhur, Transport Malta minnu fih tinvestiga u tibgħat appuntament lil sit il-vettura biex iġib il-vettura għall-ispezzjoni u jingħata 15-il ġurnata ċans biex jagħmel dan. Jiġi għall-ispezzjoni, issir l-ispezzjoni jekk irriżulta li l-vettura qed iddaħħal iż-żejjed allura minn hemmhekk tiġi applikata l-multa. Skont il-proċedura l-individwu jingħata t-tieni appuntament sabiex jiġi żgurat li l-vettura tkun qed tiffunzjona b'emissjonijiet aċċettabbli. Iżda x'jiġri jekk wieħed ma jiġix għall-appuntament? Jekk l-appuntamenti ma jiġux onorati, l-awtorità ma jkun fadli l-ebda triq oħra ħlief li timponi restrizzjoni fuq il-liċenzja tal-vettura. Dan ifisser li l-liċenzja tal-vettura ma tkunx tista' tiġġedded sakemm issir l-ispezzjoni, mhux biss fuq l-emissjonijiet imma wkoll fuq il-parametri kollha tal-vettura. Tajjeb li wieħed ikun jaf li l-vettura bir-restrizzjoni ta' Transport Malta lanqas VRT test ma tkun tista' tagħmel u għalhekk huwa importanti li wieħed jimxi mal-ordnijiet tal-awtorità. Is-Sur Pollacco fakkar li fl-aħħar mill-aħħar dan l-infurzar qed isir għal ġid ta' saħħitna u tal-ambjent. Din is-sistema tajn tnaqqis l-emissjonijiet mit-trasport li huwa tajjeb li ħalli arja nadifa sew tajba s-saħħa u għall-ambjent.